12 ta' frar, Beatu Reginaldu ta' Orleans, presbiteru, eċ bej l-1183 u l-1220. Dan kien l-ewwel fost il-qaddisin u l-bejati Dominikani. Twilet fid-djoċesi ta' Orleans fi Franza, sar dottur tal-liġi u għallem id-dritt kanoniku fl-Akkademja ta' Pariġi. Waqt li kien iżur il-postijiet imqazza f'Ruma, laqtu ħafna il-kliem ta' San Domingo u baqa' impressjonat bil-faqar evanġeliku tal-ordni tal-predikaturi u l-ħeġġa tiegħu għall-Apostolat. Ġiet fuq u marda imma reġa' ħa saħħtu bl-interċessjoni tal-Verġni Mbirka u mbagħad ingħaqad mal-ordni ta' San Domingo kif kienet indikatlu il-Madonna. Bl-eżempju t-tajjeb u l-kelma mħeġġa tiegħu, ħafna żgħażagħ u nies magħrufa daħlu fl-ordni, l-ewwel f'Polonja u mbagħad f'Pariġi. Billi kien professur tal-liġi kanonika f'Università ta' Pariġi, Reginaldu kien ta' għajnuna kbira għal San Domingo floti ta' għamla definittiva lill-ordni tiegħu. Baqa l-kbir, Reginaldu organizza u mexxa l-qudiem il-ħajja tal-komunità u tkebbes bil-ħeġġa tal-Apostli għat-tiġdid tas-saltna ta' Kristu. Skont tradizzjoni fl-Ordni Dominikan, il-Madonna għarfet lir-Reginaldu li kienet tixtieq lill-patrijiet predikaturi jilbsu l-abitu abjad flok ir-rukkett li San Domingo kien jilbes bħala kanonku. Il-Beatu miet f'Pariġi fl-1220 meta kellu inqas minn 40 sena u kien midfun fil-Knisja ta' Notre Dame. Il-Papa Piju 9 fit-8 ta' Lulju tal-1875 ikkonferma l-qima lejh li kienet ila motija lilu. Il-ferħ li anqal fina il-Beatu Reginaldu huwa dak l-istess ferħ li tqanqal fih meta libes l-abitu tal-ordni tal-predikaturi. L-abitu li nistgħu ngħidu irċieva mingħand il-Verġni Mbirka Marija. Dan iferraħna għax lilna wkoll ifakkarna li aħna ġejna mlibsa bl-ilbies tas-salvazzjoni. Reginaldu irċieva dan l-iskapular mingħand San Domingo, deskritt fil-voti tal-ordni bħala il-weda materna mis-sema tal-imħabba tal-Verġni Mbirka Marija lejna. Wara Kristu, il-Madonna hija l-aqwa mudell tal-Qdusija, qiegħed wassalna għan Ġesu billi turina fil-prattika li aħna wkoll bħala nistgħu nagħmlu dak li ordnanna bina. Imma xi jfisser li wieħed jilbes l-iskapular jew il-labtu tal-Madonna? Dawn jgħinu lin-nisran jimxi wara Kristu billi jidħol f'relazzjoni speċjali ma' Marija. Hija relazzjoni li għandha l-karattru ta' konsagrazzjoni, għaldaqstant il-konsagrazzjoni lill-Marija tfisser li wieħed iwiegħed li jagħmel ħiltu biex jimxi fuq l-eżempju tagħha, mera tal-Qdusija ta' Alla, speċjalment fl-imħabba tagħha lejn il-proxmu, fit-talb bla qiegħda u fir-rabta qawwija tagħha mar-rieda ta' Alla. L-att ta' konsagrazzjoni huwa l-impenn l-aktar qoli ta' fedeltà li jsir lill-Alla u li wieħed jidħol għalih permezz ta' Marija għalhekk għandu garanzija kbira li ser jirnexxielu. Talba. O Alla li minnek ġej kull għana, bil-għajnuna tal-om tal-ħnina, inti tlabt lill-Beatu Reginaldu biex jgħix ħajja ta' faqar u tajtu is-seta li jipperswadi oħrajn biex jagħmlu l-istess u jħadnu l-ħajja reliġjuża. Permezz ta' talbu, igwida l-passi tagħna fit-triq tal-kelma tiegħek sabiex biqlubna imħeġġa nistgħu niġru fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.